Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Eżis u tinġbarna hawnhekk għal din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika. F'jum il-mulej, il-jum tal-Ħadd, insabu fit-32 Ħadd matul is-sena. U l-liturġija tal-kelma tal-lum tkellimna dwar il-mewt. Mhux biex tbeżżana bil-mewt, imma biex nirriflettu ftit. Hija ħaġa minn ewwel id-dinja, nemmnu ma nemmnux, xi darba rridu nħallu dan kollu warajna. Għalhekk bi preparazzjoni għal dell-Ewkaristija ejjew nitolbu maħfra lil Alla ta' xi noqqasijiet li stajna għamilna biex nkunu nistgħu niċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri għad-disa. Fakkarkom li l-qudisa tal-lum hija b'suffraġġju għall-irwieħ ta' Vittoria u Joseph Teuma. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-sib, bil-kliem u bil-għamej u billi ħallejt it-mirjieti ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu bil-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-ola tas-smawiet u paċi fl-art lil-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla, Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħarf Alla, bejn il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, il-qajt tal-btana. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier, ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek fl-ola Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U għall-ħanin li tista' kollox fit-tieba tiegħek bijet minna kull awġ biex inkunu ħilsa fir-ruħ u fil-ġisem u naqduk bla xkiel ta' xejn. Dan kollu nitolbulek permezz ta' ibnek, Ġesu Kristu Sidna, li huwa miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Is-Sultan tad-dinja għad iqajjimna għal ħajja ta' dejjem. Qari mit-tieni ktieb tal-Makabej. F'dak iż-żmien qabdu seba' ħwa u l-ommhom u s-Sultan beda biex jisfurzhom bid-daqqiet ta' swat u tan-nerf biex jieklu l-laħam tal-majjal li ma jiswix. Wieħed minnhom beda jitkellem f'isem l-oħrajn u qal: "X'int fittex tistaqsi u trid taf minna? Aħna lesti mmutu, imma maħniex lesti niksru liġijiet ta' missirijietna." U t-tieni wieħed kif kien fl-aħħar nifs qallu: "Int bniedem mill-ar. Int se ċaħadna mill-ħajja tissa, imma s-Sultan tad-dinja qed iqajjimna l-ħajja ta' dejjem lilna li semmutu għal liġijiet tiegħu." Imbagħad wara dan bdew jittorturaw it-tielet wieħed u malli talbuh ħareġ minnu fih irsienu u bla biża' ta' xejn mit-tidejh u ta' qalbini li kien għajjat: "Mis-sema ksibthom dawn u għal-liġijiet tiegħu jien nistmerrhom għax min għandu nittama li qed nerġa' niksibhom." Saħansitra s-Sultan u dawk ta' madwaru staġbu bil-qawwa ta' dan iż-żagħżugħ kif l-ġieħ ma kien qisu xejn. Meta mid-dam bdew jittorturaw u jbiċċu r-raba' wieħed bl-istess mod. Malli wasal fl-aħħar qal: "Aħjar li wieħed imut bidejn il-bnedmin meta jkollu t-tama mingħand Alla li qed iqajmu mill-ġdid. Imma għalik m'hemmx qawmien għall-ħajja." Il-kelma tal-mulej irroddu ħar lill-Alla. Salmi sponsorjali ngħidu flimkien:
meta nqum nitenna bid-dera tiegħek ngħidu flimkien meta nqum nitenna bid-dera tiegħek. Isma' mulej il-kawża ġusta tiegħi, il-qalajta tiegħi, agħti widen għat-talb tiegħi. Bla għerq u ma' xuftejja ngħidu flimkien meta nqum nitenna bid-dera tiegħek. Il-mixi tiegħi żammejt fi triqatek, qatt motru rġejja, insejjaħlek għax int twiġġibni Alla. Ressaq widintek lejja, isma' kliemi ngħidu flimkien meta nqum nitenna bid-dera tiegħek. Għaddel ta' ġwejn ħajk kenninni, jien fil-ħaq qatt nara l-wiċċek. Meta nqum nitenna bid-dera tiegħek ngħidu flimkien meta nqum nitenna bid-dera tiegħek. Għarem it-tieni jittra ta' San Pawlu Apostlu lit-Tessalonikin, Ħuti. Sidna Ġesu Kristu stess u Alla missierna li ħabna u tagħna l-kuraġġ ta' dejjem u t-tama sħiħa bil-grazzja iqawwilkom qalbkom u jsaħħaħkom f'kull emil u kelma tajba. Mill-bqija Ħuti itolbu għalina biex il-kelma tal-mulej tiġri l-ġirja tagħha u tkun milquwa bil-ġieħ bħalma ġara fostkom. Itolbu biex inkunu meħlusa minn nies ħżiena u bla liġi, għax mhux kulħadd għandu l-fidi, iżda l-mulej u fidil u iwettaqkom u jħariskom mill-ħażin. Aħna żguri minnkom fil-mulej, jiġifieri li intom qegħdin tagħmlu u għad tagħmlu dak li ordnajnielkom. Jalla il-mulej iwassal lil qlubkom għall-imħabba ta' Alla u s-sabar ta' Kristu. Il-kelma tal-mulej. Ġesu Kristu, il-kbir fost il-mejtin, lilu il-glorja u s-seta għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien resqu fuq xi ħud mis-Saduċej dawk li jiġdu l-qawmien mill-imwiet u staqsewh Mgħallem. Mosè ħallilna miktub. Jekk wieħed imut luħuh miż-żewweġ u dan ikun bla tfal, dak ikollu jiżżewweġ l-armla biex inissel l-ulied lil ħuh. Issa jkun hemm 7 taħwa u l-kbir iżżewweġ u miet bla tfal. It-tieni wieħed u mbagħad it-tielet f'kelma waħda is-7 li kienu ħadu lill-armla u mietu bla ma ħallew tfal. Fl-aħħar mietet il-mara wkoll. Issa din fil-qawmien tal-imwiet mart min minnhom tkun għax is-7 jkunu żżewġuha. Weġibhom Ġesu. Il-bnedmin f'din id-dinja jiżżewġu u jżewġu. Imma dawk li jkun jisħoqilhom jgħaddu għal ħajja l-oħra u jqumu mill-imwiet dawn la jżewġu u lanqas jiżżewġu. Għax anqas jistgħu jmutu iżjed għaliex ikunu bħall-anġli u huma wlied Alla la darba qamu mill-imwiet. U li l-mejtin iqumu Mosè wkoll rieħ fir-rakkont tax-xitla tal-Ollieq għax li l-mulej isejjaħlu Alla ta' Abram, Alla ta' Iżak u Alla ta' Ġakob. Issa hu mhuwiex Alla tal-mejtin, iżda tal-ħajjin għax għalih kulħadd jgħix. Il-kelma tal-mulej tal-im tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. X'mistoqsija gustusa għamlulu lil Ġesu dawn is-Saduċej. Min kienu l-ewwel nett is-Saduċej? Is-Saduċej kienu Lut, ngħidulhom kienu l-elit, il-high class.
Dawn ma kinux jemnu la fl-anġli, la fl-ispirti u lanqas fil-qawmien mill-imwiet. Aħna nemnu fil-qawmien mill-imwiet għaliex nemnu? Għax Kristu qam mill-imwiet. U nemnu wkoll għax anke Marija ġa qiegħda fis-sema bir-Ruħ u l-ġisem. Għaliex qed ngħid dan, jiena fil-bidu tal-quddies qedtilkom illum ħanitkellmu fuq il-mewt, ma kontx eżatt. Mhux fuq il-mewt propjament, il-mewt li twassal għal ħajja ta' dejjem. Għax il-mewt hija passaġġ, issa hawn min jemmina dejn u hawn min ma jemminix. Hawn min jgħidlek wara din id-dinja jispiċċa kollox. Hawn min jgħidlek u forsi hemm xi ħaġa. Il-punt x'inhu għax il-punt kruċjali għax għalkemm l-istorja din ivvintaw Sadduċej l-istorja ta' għax anke loġikament diffiċli li jkun hemm 7 taħwa u jmutu kollha u kollhom jiżżewġu lill-istess mara. Din kienet fil-liġi ta' Mosè għax is-Sadduċej laqas kienu jżommu l-Bibja kollha, issa Mosè kienet mill-ewwel kotba u kkwotawlu dejn lil Ġesu. Però l-punt huwa dan, il-punt huwa dan. Kif qedtilkom kulħadd irid imut, issa mhix kwistjoni ta' fidi u reliġjon, tista' ma tiġix knisja kulħadd hemm barra jaf illi xi darba din mhux biex inbeżżew ta' ma nistgħux naħarbu minnha dik il-ħajja tal-bniedem. Iridu mmutu. Il-punt prinċipali huwa dan. Kif inħares lejn il-mewt ħanejx. Jekk għalija l-mewt jispiċċa kollox, allura ħanejx tali mod. Jekk wara l-mewt nemmen li hemm ħajja eterna, ħanejx mod ieħor. Is-Sadduċej kienu nies li ma jemmnux li hemm il-ħajja wara l-mewt u kien jissibhom biss fil-beni terreni, fl-affarijiet tad-dinja. Fil-fatt din li l-istorja li rakkantaw lil Ġesu għax kien jilqilhom moħħhom aqrawha sewwa ta' jekk wieħed imut l-ħoħ miż-żewġ u dan ikun bla tfal, jiġifieri ma għandux min jirtu. Għax huma kienu kollox qed jenfasizzaw fuq il-wirt biex il-wirt ta' ħoħ ma jintilefx u ma jgħaddix fuq il-mara jiżżewġu ħoħ għal 7 darbiet. Huma ma kienx interessom, ma kienux jemmnu fil-ħajja ta' wara, imma li kien jinteressom li Ġesu jgħidu li m'hemmx ħajja ta' wara ħalli jiġġustifikaw il-mod kif kienu qed jgħixu. Ħsiebhom biex jakkwostaw l-artijiet, ħsiebhom biss fil-flus, kienu qed jippruvaw jiġġustifikaw li ħajjithom ħsiebhom fil-flus biss. U Ġesu huma saqsew fuq livell uman. U Ġesu jirrispondihom fuq livell spiritwali. X'in jispiċċa dan? La jiżżewġu laqas inżewġu. Il-ħajja ta' żwieġ, il-ġibda sesswali tispiċċa għax inkunu bħall-anġli, inkunu spiriti. L-ispirtu la jbati, la jagħtih il-ġuħ, la jkollu bżonn jorqod. Ġesu kien intelligenti ħafna. Ma daħalx f'polemika magħhom u huma fehmuh. Issa, x'in it-tagħlima tagħna llum? Jien kif qed ngħix? Kif nara l-mewt jiena bħala nisrani? Ingawdi għax wara l-mewt jispiċċa kollox. Naħraq kull mandi, ingawdi kemm niflaħ, naħdem kemm niflaħ, niggwadanja kemm niflaħ. Għax x'in jispiċċa dan? Min hawn ġal-qabar. Dak il-mod kif kienu jgħixu s-Sadduċej. Il-mod li aħna l-insara li nemmnu f'ħajja oħra jista' jinfluwenza ħafna kif ngħix il-ħajja tiegħi llum. Kien hemm xi qaddisejn bħalissa ma nistax niftakar eżatt, kien jgħid qabel ma tieħu deċiżjoni f'ħajtek dwar il-familja, dwar uliedek, dwar ħajtek stess, aħseb fil-punt tal-mewt, mhux biex tibża, imma kieku qiegħed fuq il-punt fuq is-sodda tal-mewt. Dik id-deċiżjoni kif toħodha? Jekk jiena niftakar li xi darba rrid nagħti rendi kont ta' kif ngħix, kif ħanejx illum? Fid-dinja tal-lum din insejnija, allura kulħadd jgħix kif irid. Ħafna minna ngħixu
kif jiġi għalidejna biex ngħidha bil-Malti. Ġesu mhux qed jgħidilna torġux tieklu barra ta' jew tiddevertux, jew tiżżewġux, jew iġġibux tfal fid-dinja, jew aksu lilkom infuskom, imma li ngħixu b'mod diċenti, b'mod tajjeb. Il-Lut dawn is-Sadduċej ma kellhomx imħabba, fil-fatt l-interess tagħhom mhux dik il-mara li beqgħet bla raġel, l-interess tagħhom kien li jiżżewġa ħoħ biex il-flus jibqgħu, ma kellhomx rispett lejn il-mara. Fil-fatt, b'mod ironiku, ħadd minnhom ma kellu wlied għax fejn m'hemmx imħabba m'hemmx tnissil, anke fil-ħajja tagħna. Jekk ma nħobbux, ma nnislux. Mutax qed ngħid għax dan huwa importanti. Ma rridx inkun apert wis, imma meta m'hemmx imħabba anke bejn koppja, ħanġib eżempju meta tħallas il xi ħadd biex tieħu s-sess, m'hemmx imħabba, m'hemmx tnissil, ma tridx li tnissil għax m'hemmx imħabba. Qed inkun ċar sa ċertu punt. Kemm hi importanti l-imħabba anke fil-ħajja tan-nisrani. L-imħabba fil-familja. L-imħabba lejn l-ulied li jiġu l-ewwel qabel kollox. Mhux jiġi l-ewwel ix-xogħol. Mhix qed ngħid li ma titmaħħomx ma tipprovdilhomx ta', imma mhux li x-xogħol u l-flus jiġu qabel uliedek. Storja żgħira ma nafx irrakkuntajtilkomx. Darba kont ma xi żgħażagħ jiena u konna ħnibdew laqgħa konna l-Italja. U kienu għadhom kif bdew joħorġu it-tablets. U daħlet tifla b'tablet ferħana turiħ lil sħaba u kulħadd idur magħha. U waħda minn sħaba qaltilha iżżikk kemm iħobbuk il-mamma u l-papa x'tablet xtrawlek. U daret fuqhom qaltilhom kemm nixtieq li x'indaħħal iċ-ċevetta fil-bieb id-dar insib il-mama u l-papa għalfejn taħsbu li xtraw li t-tablet biex noqgħod kwieta għax qatt ma jkunu d-dar. Irriflettu fuqha din ta'. L-ulied iridu l-preżenza tagħna. Il-valuri jingħataw bil-preżenza tagħna. Għalhekk jekk il-Vanġelu tal-lum kif nara kif ngħix il-mument tal-mewt, xi fisser li l-mument tal-mewt għal ħajja oħra l-laqgħa tiegħi malla, jiddependi kif ngħix illum. Jien dan xtaqt naqsam magħkom. Mhux ħanoqgħod ngħid u nidħol fil-kwistjoni ta' ħafna jielna nitlu fiha bħala pritki, imma importanti li nieħdu dal-punt. Xi tfisser għalija l-mewt? Jien bħala nisrani li jimmammet f'Ġesu, ifisser li jien bħal Ġesu laqgħu ħanqum mal-ħajja eterna. Inut li noqgħod ngħid u nipprova naħseb kif tkun il-ġenna, kif ħajkun. Dak ma nistgħux naħsbu għax m'għandniex esperjenza, rridu neħilsu minn dan. Xi neħles minn ġismi jiena nkun nista' jgħidilna San Pawl. Illum lil Alla naraw mi wara purtiera għax dal-ġisem itellifna. Xi nimmutu naraw wiċċ imbiċċ. Niltaqgħu miegħu wiċċ imbiċċ nifhmu aħjar x'jiġifieri. Għalhekk eżis ħuti. Tajjeb u dan mhux biex imbeżza, ma din iridu ngħiduha, jien nħobb ngħidha dej. Tajjeb li naħsbu fil-mument tal-mewt. M'għandniex għax nibżgħu, għax tibża kemm tibża llum jew għada jkollok taħseb fuqha. Issa taħsibx fuqha ta' 40, taħsibx fuqha ta' 60, taħsibx fuqha ta' 80, ħajkollna naħsbu fuqha. Iridu ngħaddu minnha. Allura tajjeb naħsbu fuqha, mhux biex iġibilna d-dwejja, imma biex naraw b'mument li ħaniltaqa' malla. Jekk jiena ħajti jexta bl-imħabba li tagħti l-frott, il-mewt tibża minna bħala bniedem għax ma tafx hemm wara. Però immaġinaw għandek l-arus jew l-arusa ħatiltaqa' miegħu. Wara 60 sena, 70 sena, 80 sena ħajja. Dak li dejjem ħabbejt ħatiltaqa' miegħu. Ma nafx ta' forsi tgħidu dal-fader kemm qed jitkellem floli, li imma tajjeb irriflettu li l-mewt tista' tinfluwenza ħafna l-mod, il-ħajja eterna li hemm ħajja wara tista' tinfluwenza ħafna l-mod kif ngħix illum ta'. Nippruvaw jekk insibu mument dil-ġimgħa
u nirriflettu ftit fuqna biex ħajjitna tal-lum tkun aħjar. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Hekk fidi nqumu bil-wieqfa u nistqarru l-fidi tagħna llum fil-kredu ngħidu li nemmnu f'ħajja oħra. Għalhekk ejjew ngħidu dan il-kredu fidi kbira. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mlej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru. Imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh u fi 3 jum għam minn belwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Iben li hu meqjum u mweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Iben u li tkellem b'fom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawmien mill-imwiet għal ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti Jeżis Alla tagħna u Alla tal-ħajjin u mhux tal-mejtin, fil-waqt li resqulu t-talbiet tagħna b'fiduċja inġeddu fih il-fidi tagħna u ngħidu flimkien mulejjin tal-ħajja tagħna. Nitolbu sabiex il-Knisja tkompli twassal il-kelma tal-Vanġelu li hija l-kelma tat-tama u li tagħti il-ħajja. Nitolbu għall-kapijiet tal-pajjiżi sabiex jgħinu lill-bnedmin jgħix fil-paċi u jiddefendu l-ħajja umana. Nitolbu għar-Romol u l-anzjani sabiex isibu faraġ u għajnuna meħtieġa fil-problemi tal-ħajja l-aktar dawk li batu s-solitudni. Nitolbu minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu għamel li l-familji tagħna jħossu fihom l-imħabba tiegħek u jikbru fl-imħabba dejjiema tagħhom lejn xulxin u jkunu ejjun tal-ħajja. Nitolbu Olla Missier awtur tal-ħajja vera, għamel li l-kelma ta' ibnek tinżel fi qlubna u tqawwina bit-tama fil-qawmien mill-imwiet int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares bis-sliem mulej lejn is-sakrifiċċju li sejrin nofrulek biex naqilgħu bit-tieba qaddisa l-frott tal-passjoni ta' ibnek li qegħdin inġeddu f'dan is-sakrament bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq
nizzu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tassew mulej missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġejta s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien nroddulek ħajr bi Kristu Siedna. U bit-twelid tiegħu bħala bniedem ġeddet lil bniedem il-qadim bil-mewt tiegħu ħassar id-dnubiet tagħna. Wara l-bilqawmin tiegħu daħħalna fil-ħajja ta' dejjem bit-tloħ tiegħu fuq l-lemin tiegħek missier fetħilna l-bibien tas-sema. Għalhekk flimkien mal-anġlu l-qadisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ta' jeda bla jeda ngħidu Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti bil-glorja tiegħek osanna fil-ogħla tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej osanna fil-ogħla tas-smawiet. Qaddejs tassew int mulej, inti lajn ta' qudusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu li meta kien ser jirnata biex mirajh ibati ħajl ħobs radlek il-ħajr birek qasam tal-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikum. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal ħudu jxorbu minnu l-koll ġdan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan huwa il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xorġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miex kontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li inna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha tagħna. Illum mod partikolari nitolbuk għar-Roħ Vittoria u Joseph Tewma. Nitolbuk mulej iddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebtijiet. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatilhinna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, ma' raġel ta' San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Dan il-missier li tant iħobbna, dan il-missier li ħalaqna għalih u tagħna l-ħajja ta' dejjem. Għalhekk ejjew bil-qalb nitolbu t-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int
kif is-sema hekk ukoll fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda ħelisna mid-deni. Ħelisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħinina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jett l-apostli tiegħek nħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħek, la tħarix neħtijietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u laqda li trid fija, li tgħix fis-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem ammin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Dan huwa l-ħaruf talla, dan huwa dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Ġisem flimkien mad-demm tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu jiswew lilna se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem.
Nirringrazzjawk Ġesu. Nirringrazzjawk tal-li tajtna l-ħajja, tal-li tajtna l-Magħmudija, tal-li tajtna l-ħajja ta' dejjem. Inna dejjem ngħixu aħjar biex darba niltaqgħu miegħek għall-eternità fil-glorja ta' dejjem. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Radurek ħajr mulejat qarbina mqazza li bija saħħaħtna bħalma mlejtna b'din il-qawwa tas-sema hekk ukoll fit-tieba tiegħek għatina l-Ispirtu qaddis tiegħek biex tibqa' fina sal-aħħar il-grazzja ta' ħajja sinċira. Bi Kristu Sidna. Għandna xi avviżi. Nħeġġukom għall-lotja tad-demm li kull minnu f'saħħtu sabiex illum il-ħadd 6 ta' Novembru jmur jagħti d-demm li huwa tant bżonjus mit-8 sas-sija ta' wara nofsinhar fil-Berġa tax-Xewkija. Ħudu magħkom il-karta tal-identità. Ikla ta' San Martin bħala l-inizjattiva annwali ta' fundraising bris is-seminarju nhar is-Sibt 12 ta' Novembru fis-7 ta' filgħaxija ser ir-rikla ta' San Martin fis-seminarju. Biljetti jinkisbu mill-istess seminarju jew ċemplu fuq 2-1-5-5 6-4-7-9 jew mill-membri tal-aħwa ħbieb tas-seminarju. Il-prezz hu ta' 22 għall-kbar euro u 8 euro għat-tfal. Musical fl-Oratorju Don Bosco. L-Oratorju Don Bosco qed italla il-musical rinomat live bl-Ingliż My Fair Lady, show spettakulari ta' mużika kantu sfin. Il-musical ser jittella fit-teatru tal-Oratorju is-Sibt 12 ta' Novembru fis-7:30. B'ripetizzjoni l-ħadd 13 ta' Novembru fis-2:30 u s-Sibt 19 ta' Novembru fis-7:30 u l-ħadd 20 ta' Novembru fil-5:30. Il-booking huwa miftuħ. Magħmudijiet fis-Santwarju ta' Pignu. Mill-bidu tas-sena 2023 il-magħmudijiet tat-trabi f'dan is-santwarju ser jibdew isiru f'ċelebrazzjoni waħda bil-familji kollha flimkien. Għalhekk f'Jannar li ġej ċelebrazzjoni tal-Magħmudija ser tkun is-Sibt 11 ta' Jannar fl-4 ta' wara nofsinhar. Sintendi, dejjem irid isir il-booking qabel biex il-koppji jiġu ppreżentati għas-sagrament. Il-mulej magħkom. Berikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nawguralkom il-ġurnata tal-ħadd ta' mistrieħ.